Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-Aġenzija Project Green ilha biss ftit aktar minn xahar li twaffqet blan li fis-7 snin li ġejjin timplementa bosta proġetti ambjentali madwar il-pajjiż b'allokazzjoni ta' 700 miljun euro. F'erba' ġimgħat minn mindu l-Aġenzija bdiet mittida sabiex tara l din il-wegħda elettorali titwettaq b'suċċess fis-snin li ġejjin kienu bosta ir-riżultati li nkisbu. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Project Green, Steve Ellul, li semma l-ewwel proġett li inawgurat l-Aġenzija dak tal-estensjoni tal-Park San Clement. Finqas minn xahar nedejna l-ewwel proġett fil-fatt 2300 metru kwadru ġewwa Ħażabbar li huwa estensjoni ta' park li kien hawnhekk diġà. B'dan il-park bil-estensjoni ilħaqna 11,000 persuna li jgħixu fl-inħawi tal-Fgura ta' Ħażabbar u ta' Bormla illi f'temp ta' 10 minuti jilħqu dan il-park bil-mixi. Ix-xogħlijiet f'din iż-żona inkludew it-tneħħija ta' ħaxix selvaġġ kif ukoll it-tħawwil ta' 250 siġra u arbuxelli u l-installazzjoni ta' bankijiet magħmula b'materjal sostenibbli. Steve Ellul aċċenna wkoll għat-tnedija tal-iskema Community Greening Grant. Fl-ewwel xahar ukoll nidejna l-akbar skema ambjentali li qatra pajjiżna. 10 miljun euro minn fondi Ewropej u fondi nazzjonali illi rridu lill kunsilli lokali tagħna laqdiet tal-volontarjat tagħna l-NGOs fil-bitu fl-irħula tagħna jużawhom biex niftħu flimkien spazji miftuħa fil-postijiet fejn il-Maltin jgħixu u jaħdmu. Ellul irrimarka wkoll li l-Aġenzija ma wafqitx hawn u rat li tkompli tikkonsulta sabiex din l-iskema tiġi attwata b'suċċess. Fl-istess xahar mbagħad iltqajna ma' xejn inqas minn 70 kunsill lokali, 70 ukoll NGO sabiex ngħinuhom jagħmlu dawn l-applikazzjonijiet u nifhmu magħhom nispjegaw lilhom u nifhmu flimkien dak illi nixtiequ naraw bħala spazji miftuħa. Staqsejna wkoll il-kap eżekuttiv dwar ix-xogħol li mistennija dvara u tlesti l-Aġenzija minn issa l quddiem. Steve Ellul sostna li tlestija ta' aktar proġetti huwa essenzjali sabiex tkompli tiżdied il-fiduċja fl-effiċjenza ta' din l-Aġenzija. Huwa taħjil ta' x'nistgħu nistennew fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Qed inħarsu fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin fi proġetti simili ġewwa l-Mosta, ġewwa l-Gudja u anke ġewwa Benajsa fejn qegħdin naraw proġett interessanti ħafna li bħalissa il-ħaddiema qegħdin jaħdmu fuqu u ħankun qed intuħ lin-nies fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin.